mi chiedono tutti, vogliono tutti, mi chiedono tutti, mi vogliono quella parrucca presso la barba, questo biglietto è. Kienet kellu biss 10 snin meta b'kombinazzjoni ġibdulu l-attenzjoni li għandu talent u kien jaħseb li kien iwerzaq u jistona, imma llum il-ġurnata ipaxxi l-eluf b'leħen b'saħħtu. Charles Buttigieg ta' 21 sena qasam ma' One News il-ġurnata li ħajtu nqelbet ta' taħt fuq fiċ-ċentru parrokjali ta' Insielem. L-arċupret trid li jorganizza attività tal-miliet. U bekk jiena speċi ta' tħajjart u jumejn qabel kombinazzjoni kont qed fuq it-television, ġifieri dana hekk kont bdejt. Kont rajt it-Retainers, niftakar il-Pavarotti, il-Carrera su Placido Domingo u il-vuċi tagħhom beqgħet għaddejja f'udnejja ngħidilhom jiena u fehim minnhom bdejn ilagħbu jiena bdejt nwerżaq għal dak iż-żmien. U bekk l-arċupret induna li għandi vuċi u tani l-kuraġġ biex niltaqa' ma' aktar nies. Il-bariton u għawċi li ħafna drabi kun barra minn xtutna fost oħrajn fl-Amerika jitħarreġ u jaħdem, esprima d-diqa tiegħu li preżentament il-palk reġa' sar donnu ħolma. Qed nistenna biex il-Covid terġa' tgħaddi, nisperaw u nkompli fuq ix-xogħol tiegħi barra minn Malta u nerġa' nitlaq on stage għax hemmhekk naħseb huwa posti. Buttigieg stqar li x-xewqa tiegħu kif ikun artista bilit hija li jagħti daqqatit. Qed naspira li nkun mhux persuna biss li jkollok il-vuċi u tagħti xi ħaġa sabiħa għal Malta jekk ukoll għall-għawdex, imma li tgħin il-ħaddieħor. Ġifieri nixtieq niftaħ pjanijiet sbieħ għall-futur jekk il-karriera tkompli tiegħi tiżviluppa l quddiem, għandi ħafna proġetti li nixtieq nagħmel għal Malta. Intant Buttigieg ma ħallinix b'xejn għaliex qabel il-kru ta' One News telaq minn Santa Venera selmilhom bid-diska favorita ta' bosta. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte